Quddiem interess kbir għall-inizjattiva fejn wieħed se jkun jista' jikseb permess biex bil-liċenzja B isuq mutur ta' inqas minn 125 ċilindrata, Transport Malta qed tieħu l-miżuri meħtieġa bilan li l-miżura tkun implementata bl-iktar mod sigur. Din il-miżura ġdida li tidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar hija konformi ma' direttiva tal-Unjoni Ewropea. Għalkemm il-permess li wieħed se jikseb biex isuq mutur wara li jagħmel numru ta' lezzjonijiet ikun rikonoxxut biss f'Malta. Iċ-ċertifikat li tkun tat l-iskola tat-taħriġ rikonoxxuta wara 10 sigħat lezzjonijiet irid ikun ippreżentat lil Transport Malta li minaħa tagħha tinkludi t-tarif fil-liċenzja tas-sewqan. Pier Vella, uffiċjal ta' Transport Malta, fisser kif l-awtorità qed tfittex li l-proċess ikun wieħed serju. Mill-att tal-awtorità ovvja l-lan tagħhom huwa li jidentifikaw l-iskejl li huma approvati, ġifieri ħajkollok ċerta serjetà wara training, u l-iktar ħaġa importanti li forsi għal ħafna li ma tantx niżlet imma ovvja ridna nagħmlu mill-att ta' sigurtà li pillion driver mhux se jkun aċċettat li jsuq li jkun jista' jirkeb ma' dak li jġib dan il-permess, għax dan huwa permess imma mhux liċenzja. Għalkemm il-limitu fuq il-passiġġier setet iddiżappuntat xi ftit, bejja tal-muturi li tkellmu ma' One News spjegaw kif l-interess baqa' wieħed konsiderevoli. Huma konvinti li fix-xhur li ġejjin diversi muturi jkunu qed jieħdu post vetturi fit-toroq tagħna.